Jeħtieġ eżami ġeoloġiku fl-inħawi ta' fejn tilfet ħajjita Miriam Pace fit-2 ta' Marzu li għadda. Dan għaliex l-impatt tal-kollass li seħħ dakinhar iddisturba wkoll ir-radam. Dan ix-xogħol irid isir bir-reqqa fejn parti sew mill-istruttura trid tiġi żarmata sa mill-pedamenti biex jerġa' jitla' dak li qabel kienu mażonezz u garaxxijiet u biex isir il-pedament ta' isfel u jiġi restawrati żewġ sulari irid jiġi żarmat is-sejt li jrid jiġi imnaddaf kollu. Dan kollu ħareġ mix-xhieda tal-perit Ġew Buġejja li għamel rapport għall-armel ta' Miriam Pace Pace dwar id-danni li huwa ġarrab. Buġejja kienet jixed quddiem il-Maġistrat Ġew Mifsud fil-kompilazzjoni fejn 4 ġieli jinsabu akkużati bil-qtil involontarju ta' Miriam Pace. Il-perit Buġejja qal li biex il-post jiġi għalli kien qabel hemm bżonn ta' ħafna xogħol bir-reqqa anke fuq il-materjal li għandu taħt il-garaxx u dan minħabba li kien hemm pressjoni mal-appoġġ u mal-proprjetà fil-viċin. U qal li r-rapport sar biex ikunu magħrufa l-ispejjeż kollha meħtieġa biex tiġi rranġata l-istruttura. Sa dan it-tant il-perit Antwan Zammit minn Transport Malta qal li kellu komunikazzjoni mal-professur Alex Torpiano li huwa wkoll perit ta' Infrastructure Malta. Mix-xhieda ta' Zammit u ta' Torpiano ħareġ li saret ħsara ta' kważi 18,000 fit-triq fejn lanqas il-karozzi huma jitħallew jipparkjaw minħabba l-periklu tista' tisfronda triq. Sa dan it-tant inġibet l-attenzjoni minn xi partijiet mid-difiża li sar rikors ieħor dwar talbiet biex fost oħrajn jitkompla x-xogħol u li ċertu kumpaniji jridu l-inġenji lura. Il-Maġistrat Ġew Mifsud qal li l-ewwel irid jingħalaq il-każ. Il-perit Roderick Camilleri għandu jiddefendih lill-avukat Arter Azzopardi, il-perit Anthony Manġon lill-avukat Alfred Abela, l-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri qed jidhru għal Nicolas Spiteri fil-waqt li Ludwig Dimek għandu jiddefenduh lil Roberto Montalto, Michael Xrieħa u Franco Gallia. L-avukati Joe Giglio u David Bonello huma l-avukati għan-naħa tal-vittmi. Il-każ se jkompli fit-28 ta' Jannar.